Inselmilkom u nagħtikom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, fejn għal darb'oħra illum ukoll il-jum tal-Mulej fit-tmiem din il-ġurnata se nwaslulkom il-lezzja divina għal dan is-sebaħat ta' matul is-sena. Father Martin Cilja tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl se jaqsam magħna r-riflessjoni
fuq il-Vanġelu li tħabbar fil-liturġija ta' dan il-ħadd. ġbartna flimkien mulej b'kelmtek imqazza f'qalb waħda lil naqat bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarit mulej, hemm intejx fil-qlub. B'qalbna nweduk mulej, għattak tal-fostna ma jkun hemm firda u ġlied, iżda mħabba u slim. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarit mulej, hemm intejx fil-qlub. Bik nitennew mulej, b'qalbna ferħana, għax inta għatna l-koll u btnejtna b'ġismek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarit mulej, hemm intejx fil-qlub. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja tal-Mulej Ġesu, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti ejjew impoġġu qalbna hawnhekk u nitolbu d-dawl tal-Ispiritu Santu biex idawwal il-qalbna, ninaqdu ma' dawk kollha li ħajsegwu din il-katekeżi, din il-lezzjo divina fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Għamel mulej li l-kelma tiegħek fil-ħajja tagħna issir dawl, issir mużbieħ li ddawwal it-toroq ta' ħajjitna biex bekk aħna wkoll insiru dixxipli ta' dak Ġesu li sejħinna biex nimxu warajh u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom, ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, birku lil min jisħedkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda, dawwarlu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min jeħodlok il-mantar, anqas il-libsa ma għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok, u min jeħodlok xi ħaġa tiegħek, titlobilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax il-midinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom.
U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom. Għax dan jagħmluh saħansitra il-midinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennew iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom. Il-midinbin ukoll jisilfu lil midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura, u l-ħlas tagħkom ikun kbir. U tkunu li tqalla l-għoli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Affru u sibu l-maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb, marsus, meżżes sewwa u mburġat iqedulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkerjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Li kelli tal-bned min lisna li kelli tal-anġli l-ħnamma imma minar l-imħabba li kelli insirna f'kollox li kelli nagħmel mirakli imma minar l-imħabba kont inkun nixbaħ strument stunat ma niswa għal xejn, għal xejn, għal xejn. L-imħabba taf tistabar, l-imħabba kollha tiba, qatt ma tintefa', qatt ma titkabbar, qatt mija jura taf tirrispetta. Li kelli nati kull mandi li kelli inċarċar demmi imma minar l-imħabba ma niswa għal xejn, għal xejn, għal xejn. L-imħabba taf tistabar, l-imħabba qatt ma tintefa', qatt ma titkabbar, qatt mija jura taf tirrispetta, ma tfittex qatt li jaqbel lila, għaddeni qatt ma som f'qalba, l-imħabba kollox taħfer, l-imħabba kollox temmen, l-imħabba kollha tama. Issa naraw bħal ġomera, bħal vera imperfetta. L-ħwejjeġ kollha jgħaddu imma l-imħabba tibqa' għal dejjem. L-imħabba taf tistabar, l-imħabba kollha tiba, qatt ma tintefa', qatt ma titkabbar, qatt mija jura taf tirrispetta, ma tfittex qatt li jaqbel lila, għaddeni qatt ma som f'qalba, l-imħabba kollox taħfer, l-imħabba kollox temmen, l-imħabba kollha tama u kollox iġġarra. Fl-aħħar ta' ħajjitna jgħid San Ġwan tas-Salib ħaniġu ġudikati fuq l-imħabba. La ħajsaqsini kemm mort qudies u kemm qaddist. Il-ġudizzju tan-nisrani huwa dejjem
il-kejl marsus imqeddet li edunna f'riġlejna ħajkun dejjem l-imħabba. Din l-imħabba li Pawlu fl-innu li għadna kif nisimgħu jartikula bl-aktar mod straordinarju. Il-Vanġelu tal-lum f'dan il-weekend jiena qrajtu 6 darbiet. U kull darba daqqa ġo l-istonku. Taqraħ biss jaqtalek in-nifs. Intom miegħi f'din jew kollox sew għalikom. Għax il-Kristjaneżmu huwa mibni fuq stil ta' mħabba. Jekk noħroġ hemm barra u nsaqsi n-nies jiġifieri tkun nisrani, ħafna persuni li jafu fuq il-ħajja nisranija normalment jekk mhux kemm tħobb fader. Imma din il-kelma mħabba ħafna drabi mhijiex definita, mhijiex artikulata. Għax il-ħajja nisranija il-mulej Ġesu fil-Vanġelu li qed naqraw din is-sena, intom tafu li kull sena l-Knisja tina Vanġelu. Din is-sena il-Knisja qiegħda tagħtina il-Vanġelu skont San Luqa. Ġesu beda jippridka fis-sinagoga ta' Nażaret u kienu ħajitfgħuh mis-sis għal isfel u kellu idabbar dembu u jmur x'imkien ieħor. Imbagħad mar fl-għadira tal-Galilija ta' Ġenassaret u jażel it-tim li ħajaħdem miegħu mar Betsajda u qabad lill-apostli u sejħilhom biex jagħmilhom sajjieda tal-bnedmin. Imbagħad il-ġimgħa l-oħra smajna it-talim li beda jgħaddi lil dawn l-apostli xiġifieri tkun dixxiplu ta' dan Ġesu. Min fejn tiġi it-triq tal-għena, ħenjin il-foqra, ħenjin l-imnikta, ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u tibqa' ċassat tgħid dan sew jew mhux sew. U llum Ġesu f'dan il-Vanġelu jispjega din hija ħaggada, din hija spjegazzjoni tal-kliem li qal fil-bidu ta' dan id-diskors, il-bejatitudnijiet. Illum Ġesu jispjega, jartikola, ipoġġi f'esperjenza konkreta il-kliem li qal il-ġimgħa l-oħra. Dan huwa il-mixja li għandna nagħmlu biex aħna insiru dixxipli. Meta kont nistudja l-filosofija biex insir qassis, l-iktar li ħawditni kienet meta studjajt l-atejji, il-filosofijati. Għax meta konna nistudjaw l-ateizmu kont ngħid kemm għandhom raġun. Ħafna mill-filosofijati jien naf bħal Nietzsche. Ġieli smajtu bih Nietzsche? Kien joqgħod l-arb, le dak French tal-arb mhux Nietzsche. Naħu gost narakom titbiss mhux kultant fil-pritki tagħna kulħadd serju, Imma Nietzsche qal li aħna vvintajnieh lill-Alla, mhux Alla ħalaq il-bniedem ħalaq l-Alla u għamlu projection tiegħu. Jekk aħna limitati, Alla mhux limitat. Jekk aħna nabidu, Alla m'għandux bidu. U meta kont nistudjah jien kont ngħid waw kemm għandu raġun dar raġel. Imma meta tisma' l-Vanġelu tal-lum, żgur li l-Vanġelu tal-lum mhuwiex projection ta' xi ħadd li lill-Alla jpoġġih fuqu u jivvintah hu. Il-Kristjaneżmu hija aħbar tajba, xi ħadd li ġie biex jurina triq kif tgħix. Il-Kristjaneżmu kollu hija Ġesu jiddefinixxi lilu bħala triq. Għaddu minni, jekk tgħaddu minn din it-triq taslu għal verità. Jekk ikolkom il-verità taslu biex ikolkom il-ħajja. Dan hu l-Kristjaneżmu. U ħafna nies hemm barra għandhom bżonn jisimgħuh. Aħna ngħixu f'dinja anke f'Għawdex u f'Malta fejn ħafna nies il-Vanġelu għadu qatt ma wasal lilhom. Meta ġiew il-Papa li bħalissa marit qal li l-iskop tal-Knisja li tevanġelizza. L-iskop tal-Knisja hi li twassal din l-aħbar. Li aħna nistgħu ngħixu b'mod differenti.
ġimgħatej oħra jibda r-randan u ħan nisimgħu darba 2-3 l-kelma bil-Malti hija stramba, hija konvertu. U ħafna drabi meta nisimgħu ikkonvertu, aħna ma nafx intom imma l-qassisin żgur li aħna ma napplikawix għalina. Aħna mhux qed ngħixu ħajja tajba qisu. Imma bil-Grik il-kelma mhijiex konverżjoni kif nifhmu aħna, hija metanoia, biddel il-mentalità. U tafu kemm hu diffiċli biex tbiddel il-mentalità, Biddel il-mod li inti taħseb. Kif naħsbu aħna? Fil-ktieb tiegħu ta' Nelson Mandela The Long Way to Freedom jgħid l-esperjenza tiegħu. Tafu Nelson Mandela kien arrestat, kien il-ħabs għal 26 sena ġo kamra daqs idejk, daqshekk, daqsxejn ikbar minn idejk, mod inġust ħafna imħabba l-politika li kien iħaddem. U fil-ktieb tiegħu jikteb hekk qabel ma telaq mill-kamra wara 26 sena l-ħabs jgħid leaving the door of this room of my prison towards my freedom, I knew that deep inside that if I do not leave behind all the anger, all the hate, all the resentment, I will still be held captive. I will still be a prisoner of resentment, anger, all my life. Jgħidu iktar faċli toħroġ il-poplu mill-Eġittu milli l-Eġittu mill-qalb tal-poplu. U l-Vanġelu tal-lum li huwa l-essenza tal-ħajja nisranija li lil kull bniedem li jissimgħu għal kull żmien għandu dejjem jaħżdu u qudiemu naraw ħajt sur li ma nistgħux nippenetraw. Quddiem din il-kelma ta' Ġesu qiegħed jitkellem propju fuq dan. Jekk il-qalb tiegħek hemm il-mirra, hemm id-dwejja, hemm il-vjolenza, dik iġġorra miegħek kullimkien. Aħna mitlubin insiru dixxipli ta' Ġesu lil dawk li qed jisimgħuni għal Ġesu llum fil-Vanġelu. Il-min irid jisma' min għandu widnejh biex jisma'. Kemm sabiħa li fid-djoċesi għandna din. Għandna mument fejn bil-kwiet intom ġejtu hawnhekk biex nisimgħu il-kelma. U kemm mit eżempju enormi. Illum kien lis-seminaristi l-kunvent u l-qassisin għattilhom waħda miktar affarijiet impressjonani li l-isqof ikun normalment bil-qiegħda jisma' l-katekezi magħna. Kemm hi xi ħaġa kbira li aħna wkoll nisimgħu il-kelma. Il-fidi ma tiġix mid-devozzjonijiet u la il-Madonna ta' Pinu u laqqas lej Madonni oħra, il-fidi tiġi mis-smieħ, fides ex auditu. U jekk ma jkun nismieħ tal-kelma, aħna jkollna biss immaġinazzjoni ta' moħħna fuq Alla. Il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Alla u Ġesu illum jinsisti il-bżonn kbir li għandna li nitalmu nissimgħu il-kelma mingħajr ma nirreżistu. X'inhu jgħid Ġesu? Ħobb. 7 verbi llum. Għamel il-ġid. Islef. Ħenn fil-qalba ta' 7, ir-raba waħda s-silliktar importanti, ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Imbagħad negattiv. L-ewwel biċċ hija plus. Imbagħad tiġġudikawx, tikkundannawx, aħfru. Dan huwa il-kmandamenti l-ġodda. Dawn huma l-kmandamenti tal-ħajja nisranija. Din hija l-kelma ta' Ġesu li meta jgħidilna kif ħabbejtkom jien bil-mod li ħabbejt jien, intom mitlubin li tħobbu lil xulxin. Dan hu l-kmandament tiegħi wieħed finali. Li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. U f'dan il-Vanġelu għandna il-kif iħobbna hu. Dan huwa ir-riga l-ġdida li fuq għandna nitkejlu. Dan huwa dak li Bonhoeffer jgħidlu the cost of discipleship. Ġifieri meta Ġesu qal min jiġi warajja għandu
1. Jiċħat lilu innifsu. X'jiġifieri tiċħat lilek innifsek? Illum fil-Vanġelu qed jgħidilna x'jiġifieri. Terfa' salibek u timxi warajh. Din hija l-metanoja, din hija l-bidla tal-mentalità. X'inhi l-mentalità tagħna normali? Ping pong. Aħna dejjem hekk mhux hekk ittini rigal? Malli jiġik il-birthday, intik ir-rigal ieħor. Tista' żommhom il-flus u terġa' tihomlok f'envelop ieħor. Stidintni għattiċ? Nistiednek. Mhux hekk. Kont najs ma' tfal tiegħi, nkun najs ma' tfal tiegħek. Illu wassaltni jien bil-vapur biex ninżel Malta, id-darba li ġej waslek bil-karozza tiegħi. U dejjem niġu equal. Din hija l-mod li aħna normalment ngħixu, mhux hekk? Xi ħadd tagħmel xi ħaġa tajba miegħi u jien irroddilu lura. Aħna l-ħajja normalment tagħna tmur daqsxejn fuq dan il-binarju ping pong. Natik u t-tini, illum int u għada jiena. Xi kultant nisimgħu dawn tal-istrina jqabbadni l-ħak lili, għati għax għada tista' tkun int. Vera, ma tux għalek biss. Isa insurance din għati għax għada tista' tiġi għandek. U l-istess fejn tkun il-ħażin ma jkellimnix, ma nkellmux. Jgħid ħażin fuqna, ngħidu fuqu. Għandu l-vjolenza, nagħmlu l-vjolenza. Għamiljazzjoni ħażina, meta tiġi l-mument, impattilu. Il-bniedem naturali, il-bniedem normali, illum ngħidu la default tagħna hija kollha kemm aħna din. Anka kelb ikollok kelb jekk tmur ġodar u x'kien nidħol jiena ma jkunx jafni. U nżiel bih il-kelb jibda jferfer dembu u jifraħ bija. Jekk jiena malli nidħol intih daqqa ta' sieq, jumbrani forever, jibqa' jimbaħ u jiġi jikdim li saqajja. Jekk il-kelb tħobbu l-annimal tħobbu jħobbok lura, jekk ma tħobbux jikdmek. U ħafna bnedmin jikdmu. U ħafna drabi aħna nindunaw li mhux biss inkunu ping pong, fejn jidħol il-ħażen jekk naraw fl-iskrittura, intom tafu meta Ġesu jgħid għajn bajn u sinna b'sinna, dik kienet diġà ċivili ħafna. Jekk dak daqqa ġojneħ, tieħ daqqa f'għajneħ ieħor, tiġu tnejn bi black eye. Ma taraw minn waħda. Imma l-lut mhux hekk kienu fl-Antik Testament, jekk xi ħadd daqqa f'għajnejh aqlalu rasu. Jekk għalalek sinna aqlalu x-xedaq. Jekk weġġalek it-tfal oqtollu l-familja kollha. Jekk taraw fl-Antik Testament insibu momenti ta' vjolenza kbira, dejjem tikber. Jiena niftakarni jekk waħda mill-esperjenzi vera, jiena mill-ħafna żmien immur l-Art Imqazza, ntella pellegrinaġġi l-Art Imqazza. U sirt naf gwida li kien ikun miegħi Palestinjan. U bil-mod il-mod wara snin sirna ħbieb. U darba jiena ħadni d-dar tiegħu qed nieħu kafè miegħu Ġerusalemm u qedlu jinsaqsejtu qedlu ma' din il-vjolenza kollha, din rabja, dan il-mod. Tista' xi darba tfiq. U da dar lejja kien Kristjan għalli Father, għalli when they kill your children, your mother and your family, you'll never forgive. Għalli hawnhekk aħna fil-familji tagħna kulħadd għandu xi ħadd li mietlu xi ħadd. Aħseb wara llum b'Gaza u bit-Trump li jrid jagħmilha tourist resort Marsal Forn. Mingħajr sensittività ta' nies meta hemm vjolenza, meta xi ħadd ġralu xi ħaġa kbira, fin-normali dik tibqa' għaddejja minn familja l-oħra. Dik tibqa' għaddejja dik il-vjolenza, nnutaw kemm madwarna għandna nies li jilagħbu l-ping pong u minn filgħodu iqumu rrabjati u jidgħu jitkellmu ħażin u jiġġieldu u l-ommu ma jkellimix u l-oħtu ma jkellimix u t-tfal ma jkellimhomx. Aħna nistgħu ngħixu ħajjitna f'din in-nassa. Ħafna nies jgħixu hekk. Tħobbni inħobbok, ma tħobbnix ma nħobbokx. Tagħmilli l-ġid impattijilek, ma tagħmillix. Din hija regola normali. Dan huwa l-mod kif jgħixu ħafna nies fosthom aħna li ħafna drabi nażlu din it-triq. Imma Ġesu ta' Nażaret jurina triq differenti. Jurina triq li meta tismagħha
tbelħek, suppost tiskonċentrak għax tmur beyond dak li huwa normali. Jurina triq li jgħidlek aħna fil-ħajja normalment il-ping pong hija we react ngħidu bl-Ingliż, xi ħadd takdaqqat tiħdaq oħra, xi ħadd tgħinek reaction. Ġesu qed jgħidilna don't react, respond li tagħmel differenza kbira. Meta persuna tirreaktija, jekk xi ħadd qabad jgħid miegħek kunti tirreaktija, toħroġ minn ġo fik dak li wara tistħi minnu tgħid ara jiena kif wiġibtu, ara jiena kif kont, ara xiqlajt minn tal-passat. Aħna jgħidux tkun f'saħħna, tkun mhux qiegħed f'postok. Ġesu qed jitlobna xi ħaġa differenti. Ġesu qed jgħidilna ħarsu lejn il-missier, lilkom ma ħabkomx għax intom tajbin. Lilkom ħafrilkom wera ħniena magħna. San Pawl jgħid li huwa għani fil-ħniena, fil-misericordja, miżerja u qalb. Hekk tfisser misericordis. U jekk immorru għall-Ebrajk il-kelma misericordja ġejja mill-kelma raħim li hija l-kelma tal-ġuf matern. Alla jħobbna bimħabba kif l-om tħobb it-tarbija ta' ġofija. Dik hija l-misericordja. U Luqa fil-Vanġelu li qed nimmeditaw din is-sena il-ħin kollu jtina esperjenzi ta' dan il-Vanġelu li qed ngħidu li ben il-ħali. Suppost meta ġi lura l-missier taħxeba tajba quddiem kulħadd, mbagħad idaħlu. Mux jinżel joqgħod janqu jaħfillu. Is-Samaritan it-tajjeb hu dak ir-raġel mejjed fl-art li niżel natfu ġarru ħallaslu l-lukanda u qallu jekk joqsok xi ħaġa nerġa' niġi u nerġa' nagħtijilek. M'għamlux hekk il-qassis u l-levita, dawk dawru wiċċhom u baqgħu għaddejjin. Il-Vanġelu jurina l-mod kif aħna rridu ngħixu. Il-Vanġelu jurina li dejjem għandna żewġ option. Dan il-Vanġelu jiskandalizzak. Aħna qatt ma smajnieh fin-normali, intom tad-dar xi ħadd qallek jekk xi ħadd idik daqqa ta' pun, dawwarlu wiċċek. Iktar kienet talmek ommi kont immur l-iskola jien ngħidilha ma eżempju tanni daqqa dak baħnan bqajtlu ma tlux daqqa oħra. Mux hekk kienu jgħalmuna, basta tgħidilna biex ngħidu l-quddies, imma ħafna drabi tkunx baħnan, tkunx balalu, tkunx iblaħ, tħallihom xaddu żmien bik. Aħna dawn nirċievu u l-Vanġelu mhux qiegħed jgħid biex jgħaddu żmien bina. Mhux hekk qed jgħid, kunu boloħ hekk babbi u qogħdu hemm u ħalluhom jgħaddu minn fuqkom, mhux hekk qed jgħid Ġesu. Fil-fatt meta taħu daqqa ta' ħarta ma reġax dawwar biċċu Ġesu, dar lejhu qallu ħabib, x'għamilt biex issawwatni, jekk għamilt xi ħaġa ħażina għejdli, ma jekk m'għamilt xejn ħażin għalfejn terfa' idejk fuqi. Dak huwa l-mudell li jurina Ġesu. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem fuq l-libertà interjuri. Għalfejn? Għax meta xi ħadd jagħmilli xi ħaġa, eżempju ma jkellimnix, x'jiġri? Li ġiel li nsir bħalu ma nkellmux. Jekk xi ħadd jagħmel li vjolenza lili, x'jiġri? X'inhu r-riżultat ta' vjolenza? Li jien ukoll nagħmel vjolenza lilu ma stidinniex għat-tiġ ta' tifla ħija mela jien ma nistidnux għat-tiġ tat-tifla tiegħi. Allura x'jiġri? Jien insir nixbaħ lil dak li għamilli l-ħsara. Aħna x'jiġrilna m'għandniex kontroll. Jekk il-ġara tittaqbad qabda miegħek u tibda tħabbat mal-ħajt bil-lejl u binar, inti x'ħadd tagħmilha? Jekk xi ħadd fil-familja ma jridx ikellmek jew jagħmel inġustizzja jew il-wirt jaqsmu ħażin jew hemm preferenzi jew xi ħadd fuq ix-xogħol, jekk xi ħadd jagħmillek xi ħaġa, aħna x'jagħmlulna l-oħrajn kontroll għandna vera ftit. Imma x'nagħmlu aħna dak huwa l-kontroll tagħna. Nista' tgħixu dal-Vanġelu jew waqt hekk xi ħaġa tal-fantaxjenza. Żewġ eżempji. Wieħed minnhom huwa kardinal mejjed illum, Kardinal Bernardin, ġieli smajtu bih? Kardinal li kien jagħmel ħafna xogħol ma' ħafna nies u f'ġurnata partikolari
joħorġu akkuża fin-1996 fuqu raġel qal li kien abbużah sesswalment. U dal-kardinal minn kardinal kulħadd jgħidlu eminenza fil-ktieb li kiteb The Gift of Peace jgħid dik il-ġurnata li ħarġet fil-gazzetti jiena ħireġ mill-kurja u ħadd ma jħares lejja u ħadd ma jkellimni u minn eminenza spiċċajt persuna non grata. Dal-kardinal kellu jibla il-blame tal-gazzetti u jiktbu fuqu, da ma kienx vera. Da ma kienx kasta vera. Eżattament x'kien ġralu dan il-kardinal bid-daqqa li naħseb jiena għax l-ar ħaġa tiġrilek l-iktar daqqa ta' ħarta li jistgħu jituk hija meta jmekulek ismek ma' kull imkien, meta jkissruk, meta jgħidu bik. Il-kardinal joħroġlu kanser. U iż-żagħżugħ li vvinta din il-qlajja fuq bħabba l-flus li kien seminarista qal għax kien rettur tas-seminarju iddispjaċih. U marant il-kardinal biex jitolbu jaħfillu. U l-kardinal Bernardin għamel qudiesa miegħu u qallu just forget it. U mit ftit wara. U kiteb ktieb The Gift of Peace. Kif mit-taħwit kollu mill-moment li d-dinja tikdaqqa ta' siq u twarbek fil-ġemb, ma titlifx il-paċi f'qalbek. Eżempju ieħor ta' vera, iktar viċin tagħna. Jiena kont l-Awstralja meta ġrat din l-istorja u impressjonajt ruħi ħafna, eżatt qabel il-COVID 5 snin ilu fil-year 2000. Il-koppja jisimhom Denny Abdallah u Lejla Abdallah. Koppja ġo Sydney li kienu qegħdin ġo park bit-tfal tagħhom huma koppja insara Maroniti li kienu jipprattikaw il-fidi f'komunità ħajja ħafna, Sydney, intom tafu l-Awstralja kemm hija post ateu mingħajr Alla. Daw kienu koppja li pruvaw ikollhom it-tfal f'kultura li m'hemmx tfal, ikunu fil-park jilagħbu ma' tfal fil-għaxija ġo festa bħal millum, ċata sabiħa, ikun hemm xi ħadd miġnun kien għadu kemm jieħu droga u x-xorb f'daqqa, jibqa' tiela fuq il-bankina, kienu għadhom kemm jibgħatu tfal tagħhom jixtru ġilat u joqtlilhom 3 tfal, Anthony ta' 13, Angelina ta' 12 u Siena ta' 9. U l-kuġina tagħhom, Veronique, ta' 11 sena. Tistgħu timmaġinawha? Rawa qudiemhom daw, raw il-dan dieħel fuq il-bankina u tant kien għaddej bispit li dawn it-tfal tajjarhom u qatilhom fil-post. Samuel kien jismu Davidson, ir-raġel li qatilhom. X'tagħmlu intom kieku? Anke tulek il-qattus jew il-kelb li jkun tiegħek aħseb wara l-liedek. Jiena kont l-Awstralja f'dak iż-żmien u niftakarni nara t-television u nara lil din il-mara żgħira Lejla tibki u tolfoq u tgħid the first thing I have to do, I have to forgive. L-Awstralja wafqet. Kemm nagħmlu pritki l-qassisin, dil-mara redet kull imkien. Ir-raġel tagħha li huwa raġel kbir, raġel mibni hekk jisu bniedem jibni l-ġebel jew hekk, jgħid l-istess kelma. Jiena rajt il-funeral ta' tfal tagħhom ġol knisja tagħhom u d-disa kulħadd ikanta funeral ta' 4 oqbra, ta' 4 twiebet. U meta saqsewh di ġrat fl-ewwel ta' frar ta' 2020. Meta saqsewhom l-om qalet hekk, ħanikwota x'qalet. Although we are grieving and our hearts are broken, I think that the best possibility is forgiveness. Kompli. I decided to go on my knees, ninżel għal-kubtejja, and to pray to God to give me his strength. Life is short and we deserve forgiveness, and we all deserve to be forgiven. It is for us more than for others. When we are holding on to anger and pain, we only hurt ourselves. Di mara li qatlula
3 tfal u neputi. Wara ftit snin għadha sejra din l-istorja, ir-raġel tagħha Danny iddeċida li timur iżur lil dak li qatel l-tfal. Parti mill-proċess tiegħu rid imur iżulu. U jgħid hekk: Leila and I shared our journey of forgiveness and what it's been for our family. The hardship that we've been through and the heavy cross that we had to carry and how forgiveness got us through the valley of grief. Marja raħ il-ħabs u jgħid hekk: No one has impacted my life more than this man. Outside my parents, my wife and my kids, ħadd ma influenza ħajti qed jgħid iktar minn dar raġel li qatilli l-familja tiegħi. No one changed my life more than this man. I am a confrontational person, jiena bniedem taqbiż li qal, by nature, and I wanted to see who he was. Rid imur nara minn kien dar raġel. And I wanted to tell him all about my kids and who were there for me. For me, this was not closure, but it helped me to move along in life through this different journey. L-aħħar kelma fuq dar raġel, meta ra din il-kopja taħfillu, tmur taraħ il-ħabs, għadu l-ħabs, dar raġel li ma kien jemmem xejn ikkonverta, irid isir maronita. Dar raġel qalilhom jiena rrid ikolli xi ħaġa li għandkom intom, għax tiku jiena qatluli dar raġel qal it-tfal tiegħi kif qtiltina tagħkom, tiku kont insibu u noqtlu jien. Il-Vanġelu huwa possibbli jew le? Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamlu intom ukoll. Chesterton kien qal il-Kristjaneżmu għadu qatt ma ġie pruvat. Il-Kristjaneżmu għadu qatt ma ġie pruvat. Għax il-Kristjaneżmu jfisser li aħna nagħmlu bidla ta' mentalità. Ilena mhijiex meta kollox jiġik sewwa. Ilena hija xi ħaġa oħra. Attitude should be the reflection of your character and not of the people who hurted you. Inti tinbidilx fil-persuna li weġġatek, tinbidilx fiha. Din hija grammatika ġdida, din hija mod ieħor kif ngħixu, taraw minnhom kemm għandna nies imorru fil-knejjes. U dal-Vanġelu litteralment naqtawh u narmuh, tiġġudikawx eżempju, kemm niġġudikawx, tikkundannawx, mamma mija. Dal-Vanġelu jbiddel il-Kristjanità. Il-Kristjanità mhijiex l-affarijiet reliġjużi li nagħmlu. Il-Kristjanità hija attitudni differenti li biha ngħixu. L-affarijiet reliġjużi nagħmlu l-quddies, ismih tal-kelma, t-talb, dak huma l-fuel biex jgħinuna ngħixu dan. Waħedna dan ma nistgħux ngħixuh. This is beyond us. Imma jekk taraw il-mulej tagħna, il-mulej Ġesu mhux biss għallimunna, imma għexu u sal-aħħar. Il-maħfra hija l-climax tal-ħajja nisranija, mhix l-ewwel tarġa. Ġesu Kristu l-climax ta' ħajtu hija fuq is-salib, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U jibqa' sal-aħħar ta' żmien lilna jaħfrinna, tant li jitlobna fil-missierna aħfrinna dnubitna bħal ma aħna naħfru. Kif tbidlu bniedem skont Ġesu billi tieħ sorpriża? Jekk bniedem għamillek il-ħsara, l-unika mod li jistenna minnek hija li inti tagħmillu l-ħsara. Kważi jieħu pjaċir li tagħmillu l-ħsara biex niġu equal, biex nibqgħu fil-logħba tal-ping pong. Meta xi ħadd minflok tagħmillu xi ħaġa ħażina tgħinu, meta xi ħadd taħfirlu, meta xi ħadd tipprova ma tgħidx kontrih, meta xi ħadd tipprova tara tbatija li għaddej minnha, hemmhekk l-istorja tinbidel. Dak huwa n-Nisrani, dak huwa l-Kristjan u dak huwa dak li qalilna nagħmlu Ġesu. U nagħlaq Nelson Mandela. L-istess ktieb Nelson Mandela jgħid esperjenza oħra li timpressjonani.
wara li ħareġ mill-ħabs wara inġustizzja ta' 26 sena imħabba l-apartheid, imħabba s-suwed u l-bojot, l-istorja nqelbet u laħaq president. U kien qed jiekol bħala president bin-nies madwaru u waqt li kien qed jiekol wieħed mill-waiters li kien qed iservih kien wieħed minn dawk li kienu l-assa tiegħu il-ħabs li kien jistmaħ vera ħażin. U dar raġel twerwer għax qal issa ħalili. Ma wara li kielu Nelson Mandela għajjatlu u taħ tip ta' ammont ta' flus li kienu dar raġel baqa' mbellaħ madwaru u dawk li kienu madwaru saqsew din mistoqsija. Why do you have no bitterness after all these years of such injustice? Għalfejn inti ma pattejtilux dan, għalfejn m'intix irrabjat, għalfejn m'għandekx rusa ġo qalbek. U Nelson Mandela jwieġeb dan il-mod. When you waste 27 years of your life, you have no more time to waste. Mhux ħanaħli ħajti kollha għaw min għaddew 50 sena u jibqa' jgħidli għax mid-post ħallitu l-ħija u li għaddit 50 sena. Għaw min jibqa' jżomm. Għaw min il-ħajja tiegħu għax meta jien nipprova nivvalena lilek, ħafna drabi biċċa mill-valenu jaqaf qalbi wkoll. Il-Vanġelu llum qed jgħidilna m'hemmx ikbar milli inti jkollok il-libertà tal-qalb, tħallix il-oħrajn bil-ħażen tagħhom jagħmlu lilek ħażin. Tħallix li l-ħajja tiegħek tkun definita mill-affarijiet ħżiena li jkunu ġrawlek. Imma prova biddel ir-rotta, prova aħsad, jekk il-għadu tiegħek bil-ġuħ, xejn San Pawl, itimgħu, jekk hu bil-għaġġ isqih. Tkun qed tifqgħu. Għax qed jistenna daqqa ta' pom minn għandek mhux li tgħinu. Meta xi ħadd jien qed nistenna minn għandu vendikazzjoni u jħobbni u jaħfilli iżarmani. U Kristu hekk jurina li hu Alla u hekk jixtieq li nkunu aħna jekk iridu nissejħu u li tiloli. Bil-wifqa u ngħidu flimkien it-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk taf l-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, Afrilna bitana, Afrilna itno bitana, bħalma aħna l-kol naħfru, lil min ħati għalina, la daħalniex fl-ebda tiġri. Isteħlisna min kull deni, missierna. Nitolbu, missieri bat fuqna l-Ispirtu qadis tiegħek biex jagħmilna verament uliet il-missier u biex ikabbar fina id-don tal-ħnina mal-Knisja kollha
nitolbu għar-raj tagħna il-Papa Francesco fil-mumenti tal-Mart biex dan iż-żmien ikun għalih mument ukoll li jagħmel pastorali mad-dinja. Għamel mulej li aħna nikbru fl-imħabba fil-qis li għallimna l-mulej Ġesu li mhux biss ġie għalliminna imma għexa qudiemna u li jwalla u jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U tinżel fuqna l-barka ta' Alla li lilna jħobbna, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru ħuti u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Jinselatikom kmandament ġdid li tħobbu l-Alla u lil xulxin min dan jarfukom lil kol intom tiegħi jekk tħobbu l-Ahwa kif ħabbejtkom jien. Waslet is-sija Missier qaddis biex inti sebbaħ lill-Iben tiegħek għax din il-ħajja li jarfu l-koll biex dawk li tajtni jgħixu il-koll miegħek. Missier qaddis ħarisom f'ismek dawk li inti tajtni nitlob għalihom kif int batlili ek innibat lilhom għax jien ħabbejthom kif ħabbejtni u għal dawk kollha li jemmnu fija kif inti fija u jiena fik ekku ma jkunu ħaġa waħda fina biex il-ferħ tagħhom ma jispiċċax. Grazzi li kontu magħna għal din il-lezzja divina f'dan is-sebaħat ta' matul is-sena. Nirringrazzjaw lill-Patri Martin Cilja tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li qasam magħna dawn ir-riflessjonijiet. Fakrukom illi l-lezzja divina tkompli kull nhar ta' Ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija mis-Santwarju ta' Pinu. Kif tistgħu taraw fuq l-screens, issa qegħdin noqorbu wkoll lejn il-ġrajja storika u sabiħa taż-żjara fostna tal-Kurċifiss Mirakolus ta' Ġiesu, illi se jkun għal qima fil-Knisja tal-Patrijiet Franġiskani tax-Xatt Għajn Silem Għawdex fil-Knisja tagħhom ta' Sant'Antnin ta' Padova bejn il-ġimgħa 7 u l-Ħadd 9 ta' Marzu, fejn fl-4 ta' wara nofsinhar isir pellegrinaġġ penitenzjali ġubilari din iġbija tant għażiża u devota mingħand il-Patrijiet Franġiskani għal quddiem il-Knisja Arċipretali tal-Madonna tal-Orreto f'Għajn Silem. Ħeġġukom biex issegwu l-avviżi u l-programm li qed jingħataw u tipparteċipaw f'dan il-mument ta' grazzja għad-Djoċesi ta' Għawdex f'dan il-ġublew tat-tama. Inselmilkom.